Aktar milli minn aħna jiena nħossha se niddiskutu min sirna. Għax għandna soċjetà li tevolvi u tinbidel. Hekk iddikjara l-President ta' Malta George Vella meta ppreżenta l-konferenza l-Istat tan-Nazzjon li ser issir f'Ġunju li ġej. George Vella tkellem dwar stħarriġ xjentifiku li ser jsir fix-xhur li ġejjin u li mistenni jeżamina kif l-identità Maltija qed tevolvi u x'jiddefinixxi lil poplu Malti. Il-konferenza se tibda b'dan l-istħarriġ xjentifiku fejn ser jieħdu sehem madwar 1000 persuna. Fl-istħarriġ ser jiġu analizzati diversi temi fosthom ir-reliġjon, il-kultura, ix-xogħol, l-għażliet li jagħmel persuna ta' kuljum, id-drittijiet, il-politika, l-aspett finanzjarju u diversi elementi oħra. Dan kollu ser ikun qed jiġi analizzat minn diversi gruppi tas soċjetà Maltija, fosthom żgħażagħ, anzjani, ħaddiema u ħafna gruppi oħra li jikkaratterizzaw il-popolazzjoni tagħna. L-ewlieni ta' dan l-istħarriġ nazzjonali u sabiex il-poplu Malti wawċi ikun jista' jsemma leħnu u jagħti l-opinjoni tiegħu qabel diversi esperti jiddiskutu l-istat nazzjonali minn diversi aspetti. Il-President ta' Malta George Vella stqar illi wara li jsir dan l-istħarriġ xjentifiku bit-tema l-istat tan-nazzjon ser issir konferenza nazzjonali fl-4 ta' Ġunju fejn b'kollox ser jipparteċipaw 29 kelliema u 6 moderaturi minn diversi oqsma tas-soċjetà f'diskussjoni relatata mal-għaqda nazzjonali. Intant waqt din il-konferenza tkellmu wkoll il-kelliema l-espert tal-istatistika Vincent Marmara kif ukoll Lou Bondi illi spjegaw li lan tagħhom u li dan l-eżerċizzju possibilment jirrepeti ruħu kull sena jew sentejn.